Fir-rapport tiegħu John Dalli jgħid li matul is-snin fl-Isptar Mater Dei tħallet tiżviluppa sitwazzjoni ta' tmexxija dgħajfa li waslet għal ħela u ineffiċjenza. Jgħid li mir-rapport li għamel irriżulta li tmexxija amministrattiva politika tal-Isptar kienet assenti u r-riżultat ta' dan kollu huwa li llum l-Isptar Mater Dei jinsab fi stat ta' anarkija. Għal dan kollu jgħid John Dalli il-vittma huwa wieħed, il-pazjent. Ta' tħassib jgħid John Dalli u għal-fatt li l-qasam tas-saħħa tħalla fi stat imħarbat. Għal dan kollu jgħid ir-rapport hemm ħafna mistoqsijiet illi jridu jkunu mwieġba. Fosthom mistoqsijiet li għalihom trid twieġeb biss l-amministrazzjoni preċedenti taħt il-gwida tal-eks Ministru Joe Cassar. Kemm Joe Cassar u anke Simon Busuttil se issa baqgħu il-bogħod milli wieġbu l-akkużi illi qed isirulhom fuq dan ir-rapport. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li dan ir-rapport huwa xokkanti u xi ħadd irid jerfa' r-responsabbilità, inkluż Joe Cassar, li fis-sena 2011 ikkummissjona rapport. Iżda baqa' ma sar xejn dwaru. Ir-rapport kien sewwa lill-pajjiż madwar €1,000,000.